Il-Ministru tas-Saħħa Chris Ferns tqal bl-iktar mod ċar li fid-din ta' tliet sparijiet kien hemm affarijiet illi saru minn wara daru. Ma nistax nidħol fid-dettall tal-arbitraġġi, ma nistax nidħol. Nixtieq, ma nistax mhux għax ma rridx inkun trasparenti, għax ir-regoli tal-arbitraġġ internazzjonali ma jħallunix ngħid. Ma jiena nista' nissigurakom li dana kien hemm affarijiet l-istorja li saru wara dari, da mhux qed isir wara dari. Meta kien qed iwieġeb mistoqsijiet parlamentari tal-Oppożizzjoni, deputat Prim Ministru qal li din is-sena il-Gvern se jħallas 70 miljun euro għas-servizz mediku, l-istess ammont li kien jagħti l-isteward. Huwa sostna li l-isteward kellhom iġibu t-turiżmu mediku, iżda ma ġabuhx, waqt li kellhom jibnu wkoll l-isptarijiet, xi ħaġa oħra li ma twettqitx. Chris Ferns irrikonoxxa l-fatt li kienet il-kawża li fetaħ id-deputat nazzjonalista Adrian Delija li wasset biex isptarijiet ġew lura għand il-poplu Malti. Jiena rrid nirrikonoxxi, diġà minterneġu nagħmilha li l-kawża li fetaħ l-Onorevoli Delija kienet parti mill-proċess illi kienet importanti biex wasalna l-punt li l-lum steward m'għadhom ġewwa pajjiż. Ġifieri naħseb irrikonoxxejniha. Id-deputat Adrian Delija min-naħa tiegħu qal li fuqet mir-rapporti tal-Awditur Ġenerali kien ħareġ ċar il bejn l-2016 u l-2021 il-Gvern ħallas 250 miljun euro l-isteward minn barra il-188 miljun euro f'salari. Fis-sentejn ta' wara fil-budget kien hemm miljuni oħra l-isteward li ammontaw għal 400 miljun euro. Min-naħa tiegħu id-deputat nazzjonalista Beppe Feneka-Dam istaqsa minn fejn toħroġ li l-Parlament m'għandux id-dritt u d-dover ikun jaf kemm it-talba li l-Gvern qed jagħmel fil-konfront ta' steward. Huwa staqsa wkoll jekk it-talba li qed jagħmel il-Gvern hix biss li steward iħallsu l-100 miljun euro tal-kuntratt addizzjonali li kien għamel l-eks Ministru Konrad Mizzi. Saħaq li l-Gvern għandu d-dover li jgħid kemm qed jitlob l-isteward u jekk iċ-ċifra hix dik ta' 400 miljun euro.